l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Jerbaħ min jerbaħ sfidi se jer isib ma' wiċċu u dawn l-sfidi ser ikunu. Ħafna huma dawk li qegħdin jgħidu li jerbaħ min jerbaħ u jmexxi lill-Partit Nazzjonalista apparti l-sfidi interni hemm sfidi esterni fosthom kif se jikkonvinċi lill-elettorat biex jerbaħ l-elezzjoni illi jmiss, illi probabilment se ssir minn hawn u ftit ta' xhur oħra. Żgur mhux forsi d-distak li hemm bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laborista huwa tant kbir illi ħajkun diffiċli għal min ikun kap b'mod partikolari kap ġdid biex jipprova inaqqas id-distak u eventwalment jirbaħ l-elezzjoni. Lil hemm minn dan kollu, Dr. Adrian Delija prova kemm felaħ biex fiħdan il-Partit Nazzjonalista ikun hemm l-għaqda. Huwa jistqari li kien hemm momenti fejn verament kien hemm l-għaqda, iżda jidher illi din l-għaqda ma tantx damet wisq. Dan għaliex daw l-aħħar ġimgħat skoprejna illi hemm min fiħdan il-Partit Nazzjonalista ma jridx illi jibqa' jaħdem mal-kap Dr. Adrian Delija. Mill-banda l-oħra, Dr. Delija tista' tgħid illi kien determinat illi jibqa' għaddej sal-elezzjoni illi ġejja. Iżda dan ma setax iseħħ minħabba l-intoppi illi bdew jinqalgħu tul daw l-aħħar snin. Dr. Adrian Delija, bl-abbiltà tiegħu u tista' tgħid waħdu, daħal għal diversi sfidi nazzjonali, fosthom illi fetaħ kawża biex jerġgħu jittieħdu l-isptarijiet mill-barranin għall-Maltin. Għamel minn kollox biex jakkwesta wkoll kopja intira tal-inkjesta igra. Riformi ġodda fiħdan il-Partit Nazzjonalista. Bil unanimu dwar it-tibdil fl-istatut tal-Partit Nazzjonalista fost riformi oħrajn. Illum intom it-telespettaturi ħajkolkom l-opportunità li tistgħu iċċemplu u saqsu id-domandi personalment lill-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Adrian Delija nnifsu permezz tal-linji telefoniċi. Live fl-istudio waqt il-programm F Living Show, il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Dr. Adrian Delija. Merħba, Dr. Delija, u grazzi li aċċettajt istedina. Kif inti l-ewwel nett? Grazzi inti talli għal darba oħra l-qajtni. Tajjeb, jien. Nieħu pjaċir li ngħidha x'ikun hemm ħafna nies li b'ġenwinità jkunu preokkupati. Semmejta darba li nerġa' nsemmiha. Ġimgħa ta' jnilu tlajt għawdex ma' ħbib tiegħi u bdejna nżuru huma jgħidulhom. House visits. It's not a house visit, it's a place where you meet people fil-kumdita ta' daru. Għax fil-kumdita ta' daru minn nies jitkellmu jibqgħu ħalqhom u waħda mill-isbaħ partijiet tal-politika illi tkun ġodjar tan-nies u miġburin u minn bitfal u minn bitzijiet u minn bħut u minn waħdu u jgħidulek dak li verament iħossu. U dħalt f'dar partikolari minnhom u kien hemm żewġ anzjani fuq minn 70 sena. U x'inftaħna insomma ferħu bija, imma sakemm wasalna fis-sufan u bdew jitkellmu bidmuħ fajnejhom. Inkwetati, tħoss u tmiss il-passjoni, huma nies li verament iħobbu jridu jagħtu, isegwu mhux biss il-politika manka l-partit, u allura tibda tifhem iktar kemm hawn minn dak li aħna uħut bil-kemm jagħtu każu jew jgħidu l-politika maħmuġ ġew il-politika m'għandniex nambija. Hemm ħafna nies ġenwini fil-kwiet ta' darhom fl-intimità li jsegwu, li jħossu, li japprezzaw ix-xogħol li nkunu qed nagħmlu u li għandna obbligazzjoni kbira li lil dawn in-nies ma nitraduhom qatt nurhom li aħna mhux biss qed nitkellmu għax naħsbuha bħalhom, imma qed nitkellmu għal dawk li m'għandhomx leħen, li m'għandhomx vuċi u li hemm xi ħadd li verament jifhem il-preokkupazzjonijiet tagħhom. Ġenwinament. Dr. Delija, jiena palma taf u palma dejjem ngħid it-telespettaturi jien minn il-ġurnalist, jiena preżentatur għal dawn l-aħħar 30 sena, però jiena ċittadin Malti, naqra, nisma, niddiskuti bħal oħrajn. U bħala stazzjon m'għandniex aġenda politika u llum preparajt xi mistoqsijiet li normalment in-nies jistaqsu u jitkellmu fil-każini, fil-każini tal-banet, politiċi, għand tal-grosser kif inħobbu ngħidu aħna l-Maltin. Normalment meta jkun hemm tellieqa għal kap ġdid ta' partit, tisma' diskors bħal
il-bib tagħna huwa miftuħ għal kulħadd. Ħaniftaħ il-bib naktar minn qatt qabel. Kemm il-darba smajnija, kemm minn kapijiet preċedenti, kemm ta' partit u kemm ta' ieħor. Min naħa l-oħra hawn min qiegħed jistaqsu qed jgħid isma' Dr. Delija, minħabba dak li għaddejt minnu tul dawn l-aħħar tliet snin, b'mod partikolari dawn l-aħħar xhur u anke ġimgħat jew ġranet. Se jkun hemm rikonċiljazzjoni jew tpattija. Mela, ma niżgrazzja ta' din il-mistoqsija. Ħanat l-eżempji, għax bil-kliem faċli, kulħadd jaf jitkellem, kulħadd jaf jgħid, jew jirrakkonta jew jittama. Ħanat tliet eżempji. Ta' gruppi għalli mhux ngħid sa nagħmel imma lanqas nuri x'għamilt. Mela, nies illi ċertament ma kinux fl-ewwel kampanja li kellit tliet snin ilu. Għax issa ħan sir espert tal-kampanji, għax din it-tielet elezzjoni li għandha x'taqsam mal-kaf tliet snin għall-istess persuna. Tliet snin ilu nies prominenti fil-politika, fil-partit, anke membri parlamentari, ħan semmi tnejn bisħa Robert Arrigo u Edwin Vassallo. Kulħadd jaf kif qed jitkellmu, daw ċertament ma kienu xed jgħinu li fil-kampanja li kelli, għanzi, xe minn daqqet anka b'mod ftit leġġer, ek, mux Robert Arrigo, kien jgħot jinkin li għajd l-isma, jena taċ kem ġibt nies bit-trasport biex jinfodaw kontra tijak. Mill-għada, illi Robert Arrigo kien sar viġi kap tal-partit, jena ġiħ dejja li taf li jena ma konċ għet nirsistilek. Li taf li jimma votajċ li jilek, għalli ma nafx intix l-eslittini il-fiduċa biex naħdem. Għatlu, inti b'serjetà. Għatlu għana partit wieħed jien qas jinteressani minn ivvota lil min fil-partit tagħna stess. Mhux talli tajtu l-ispazju, mhux talli ħadem, talli pratikament huwa spalla blata illi jiena nkun nista' nserraħ anke f'momenti diffiċli u l-istess qed Edwin Vassallo kien pratikament running mate ma' l-avversarju tiegħi dak iż-żmien. U bħal daw hemm viżibilju li jiena anke dak li kont naf li kienu qed jaħdmu fil-kampanja direttament. Ħanajt kontra tiegħi, ha, jew mhux favur tiegħi, tajthom l-ispazju ħadmu rridu kellhom ir-rieda imma għax aħna partit wieħed. Mela dawk settur bħal eżempju. Tieni settur iż-żgħażagħ. Jiena kont ngħid fil-kampanja tiegħi għax dan issa rrid inqablu ma' dak li għadt. Tajt imma twetta. Li jiena rrid li mhux li rrid iktar żgħażagħ li konna partit żgħażugħ, u ġewel li naħsbu b'modi differenti, b'attitudni differenti, b'entużjażmu, brieda illi naslu għax dak huwa l-ispirtu żgħażugħ. U kont ngħid għandek żgħażagħ ta' 16-il sena li għandhom mentalità ta' 60 sena u għandek anzjani ta' 80 sena tismagħhom jitkellmu l-entużjażmu tagħhom ishom żgħażagħ ta' 18. Però waħda mill-affarijiet li għamilna xridna nżidu iktar żgħażagħ fil-partit, għamilna krejajna fera ġdida. Tinsiex illi issa bil-leġiżlazzjoni anke ta' 16 jibdew jivvotaw, mela aħna krejajna spazju biex iż-żgħażagħ tagħna flok għandek dawk ta' 16 ma' dawk ta' 30. Jintaqgħu flimkien, jiena għandi 5 tfal waħda minnhom ta' 16. Jekk qed intaqgħa ħadkun din qed tistudja mhijiex l-istess mentalità, l-istess prioritajiet anke ma' xi ħadd ta' 30 sena li qed jaħdem illi għandu l-esperjenzi tiegħu li miż-żewġ probabbli għandu tfal. Mela allura krejna spazju għal iktar żgħażagħ billi wkoll ħloqna fera ġdida tal-Team Start illi qed tipparteċipa qed tgħin rappreżentata fl-eżekuttiv mela għandha leħen u vot. Tiddeċiedi da xi ħadd li lu 50 sena fil-partit. Daqs membri parlamentari. Dan ma kienx hemm qabel. Kien hemm l-MZPN li għadhom hemmhekk, ħajjibqgħu hemmhekk, irridu nsaħħuhom, imma żidna wassajna. Mela tintek eżempju ma min irid naħdem u kif irid naħdem. Ħan semmilek settur ieħor importanti ħafna. Li forsi ninsew insemmuh u partikolarment f'dawn il-momenti fejn qed naraw il-Partit Nazzjonista kif ħanġedduh. Għax il-ġeddet fisser li ddaħħal il-ġdid. Però jekk twessa ftit u tinkludu wkoll lil dawk li warrabnihom, lil dawk li weġġajnihom, lil dawk li telquna. Li temmen hemm ħafna? Il-part. Numri preċiżi. Qabel l-elezzjoni tal-2013 li tlifna b'36,000. L-aħjar darba li konna morna jekk tuħu ftit snin qabel kien 13,000. Mela tlifna bħala votanti minn 13,000 sa 36,000. 50,000. That's 25,000 voters, 25,000 votant, illi mexa mill-li vota l-Partit Nazzjonista illi vota il-Partit Laburista. Diki, il-pern, ta' kollox, aħna kapaċi nattraw l-ura li dawk in-nies, kapaċi nuru li dawk in-nies li l-Partit Nazzjonalista m'għadux l-istess li kien, kapaċi nikkonvinċu nipperswadu li dawk in-nies illi l-arroganza li kellha l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern m'għadix hemm illi aħna sirna issa Partit Nazzjonalista
illun nemnu li qegħdin hemm biex inservu u biex naqdu u mhix biex nuru jew bl-attitudni tagħna in-nies inġeluhom iħassu li huma dubbien mhux biex nagħmluhom il-pjaċiri ta' imma biex imqar jieħdu dak li huwa tagħhom bidritt biex intuhom il-widen biex nisimgħu u naraw kif nistgħu ntejbulhom ħajjithom dik il-politika. Il-politika mhux li nitkellmu li mmorru parlament li ngħaddu liġijiet biss imma li naraw kif ħantejbu, kif ħanejnu, kif ħanaqdu, kif ħanservu lin-nies ħalli ħajjithom tkun aħjar. Dr. Dilej, ħana mill-lek daqsxejn daqsxejn aktar faċli mistoqsija għax din hija kruċjali. Tajtek tliet eżempji ta' l-opinjoni tiegħi. Dawn huma nies li inti ħdimt magħhom. U wera biċ-ċari li kif qed tgħid inti kien hemm funzjoni għaddejja tajba. Kienet nirreferi nerġa' ngħidlek għal dawk in-nies li inti tgħid kemm il-darba waqt li smajna rejt lid tal-ħbiberija, lid tax-xogħol ma kienx hemm min-naħa l-oħra. Jienet ngħid għal dawn in-nies, mhux jien, tani sem barra, inklusi t-tesserati. Li naf li jsegwuna wkoll ħafna minnhom għax bħal ma taf huwa stazzjoni jista' jiftaħ it-telefonati, niddiskutu, eċetera. Jien qed ngħidlek, se jiġri li inti terġa' tieħu t-mexxija tal-partit, ħajerġa' jkollna elezzjoni oħra sena dieħla, jew inkella sakemm nispiċċaw biex għall elezzjoni dik li rid ngħidlek. Ħalli nkunu ċari, titkellem kellha ħajkun hemm nies li jiġu warma. Mela, qed titkellem dawk li huma internament fil-partit, partikolarment anke fil-grupp parlamentari ukoll illi qed jibqgħu jirreżistu illi it-tmexxija tiegħek. L-ismijiet huma magħrufa. Mela, ħankun preċiż ħafna. Jien mhux bil-klima l-ek tajtak dak eżempju, jiena lest u rejt li lest illi naħdem ma' kulħadd. U rejta biċ-ċar. Mela ħantik dan eżempju issa. Fil-grupp parlamentari li beda jaħdem u jaħdem sew. Fil-grupp parlamentari li krejajtlu anka spazju għal clusters biex indaħlu oħrajn fih. Fil-grupp parlamentari fejn nies li forsi ma kenux daqstant akkaniti għal qatmexxija tgħidin dejjem tajthom pożizzjonijiet u rwoli importantissimi fix-xedaw kabinet tiegħi. Nibqa' nagħmilha mela le, imma mbagħad meta jkun hemm xi ħadd li ma jriċu, mhux li ma jriċin, li ma jriċu. Tistednu darba darbtejn, tinvolvih darba darbtejn ittieħ pożizzjonijiet, ittieħ is-seta li jitkellem u jirrappreżenta l-partit ma jibqa' jew ebbes rasu, allura dak mhux kwestjoni li ma rridux jien, kwestjoni li la hemm lajn il-inqabes u dak l-individwu l-individwi uħud ta' ftit ma jridux, allura għax ma jridux huma mhux għax ma rridx jien, allura ma jkunx hemm spazju li jkunu involuti fit-tim illi rridu naslu għall-elezzjoni maqudin. Inti stidinti darba u ġejt, darbtejn u ġejt. Tarġa tistidni narġa' niġi. Jekk tistidni xi ħadd u ma jġix, tistidnu darba, darbtejn, tlieta. U inti tista' tibqa' tgħidli nibqa' nistidnu. Il-bib tiegħi miftuħ dejjem, tajjeb. Mek ma jġix. Ma nistax ngħajrek lilek illi dak ma stidintux, jew ma tridx ittieħ spazju, jew inti ma tridx tinvolvih, u għal għax tagħmel ikollok slot tal-programm sija sija u nof satejn. Tħalli vojt. Tħabbar lin-nies illi daħat tagħmel programm u ma jġikx. Ftemna. Il-fatt li fis-servizz anki wkoll intqal li hija diffiċli biex kap ġdid isib saqajh f'affarijiet ta' ftit xhur u eventwalment jerbaħ l-elezzjoni jew almenu ha biex inbeġlu aħjar inaqqas id-distag. Bil-banda l-oħra nafu li Dr. Bernard Grech huwa persuna validissimu. U qed ngħidan għaliex in-nies tkellmet fuq u smajnieh jitkellem, kien jitkellem vera forsi mhux f'isem il-partit imma favur il-partit, favur it-twemmin nazzjonalista. Bit-tmexxija ta' Dr. Bernard Grech fl-opinjoni tiegħek b'mod ġenerali x'taqtek li tgħidha, fl-esperjenza tiegħek tul dawn l-aħħar tliet snin, kienet diffiċli bis-sib saqajk jew inkella ħanamlu ħanamilek aktar faċli wara sitt xhur. Sibtom saqajk, per eżempju, jekk sitt xhur oħra jkollna l-elezzjoni. Mela, nota żgħira qasira fuq Bernard Grech mhux għedu ħin biss jiena stess kont persuna li xtaqtu jkun parti mit-tim tagħna, kont kellimtu biex oħra ċa l-elezzjoni tal-MP dak iż-żmien ma xtaqx, però bqajt nippersisti, inklodejtu f'wieħed mill-14 il-klaster tagħna, għamiltu kellim tal-Partit Nazzjonalista, stidintu biex jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja u aċċetta, mela l-kwalitajiet ta' Bernard Grech bħala politiku, mhux tal-li naqbel miegħek, jew ma nies imma għaraftom jien, imbuttajtu l-qudiem jien u wassaltu sa fejn qiegħed illum jien. Bil-kapaċità tiegħu ukoll. U nirrikonoxxiha. U sempliċement għax huwa avversarju tiegħi f'tellieqa ma tfissirx li dawk il-kwalitajiet tilifhom Bernard Grech. Mhux minn hemm wara Bernard Grech. Jew minn qed jinnegozja ma' Bernard Grech,
Bernard Grieg. Mill-esperjenza, jiena meta dħalt tal-biċċa xogħol illi kulħadd kien jaf illi kienet diffiċilissima, ftit kien hemm nies li qed inilu illi Partit Nazzjonalista li kien għadu kif qala tkaxkira ikbar minn ta' qabel bil-fuq minn 40 vot, Partit Nazzjonalista li kellu finanzjarjament problemi kbar li kulħadd kien jafhom u li kulħadd kienet jitilqu. Jiena dakinhar iddeċidejt li nitlaq ħajti, ħajti, mhux nitlaq xi ħaġa jew ma nibqax naħdem, li tlaqt ħajti u ddedikejt il-ħajja tiegħi minn dakinhar il-qudiem il-Partit Nazzjonalista. Le ma kienx diffiċli. Kieku kelli l-kulħadd miegħi, kieku kelli l-kulħadd jiġbed l-istess ħabel, kien ikun diffiċli ħafna. Ħanispjegalek. Il-parti finanzjarja. Waħda mill-affarijiet li l-iktar kienu jsaqsuni fil-kampanja dak iż-żmien, issa qishom kważi ħadd mod isaqsija di. Kienu jsaqsu għalili u lil-Dr. Chris Said. U lill-kandidati l-oħrajn imma meta mbagħad it-telli aġit bejt ngħinilna prinċipalment. Ħadd bijawhom il-każini, ħadd bijawhom il-każini, ħadd bijħhom il-każini. Ej kontat le. Mhux tal-li ma beċ il-każini. Tal-li rnexxilna bħala tim mhux waħdi, illi minn dħul illi kull sena minn daw il-każini kollha li għandna konna ndaħlu taħt l-20,000 fis-sena, is-sena dieħla ħankunu kapaċi ndaħlu kull sena kważi kwart ta' miljun fis-sena. Dik ma tiġrix minnhom għal għada f'kuntest b'dawn id-diffikultajiet kollha mhix ħaġa faċli imma saret. Jekk insemmilek pereżempju l-imaxijiet li kellna mal-bank fuq ammonti sustanzjali ta' flus. Baqal b'konvinzjoni, blaqat, bipjan imħejji fuq 5 snin, mhux fuq sena. Konvinċejna l-istituzzjonijiet finanzjari li aħna seri, kapaċi, ikkrejajna aqal ta' governanza tajba fil-finanzi tagħna illi wassal illi innaqsu l-imaxijiet mal-banek u l-istituzzjonijiet finanzjari b'diversi punti perċentwali. Il-medja tagħna kienet qed tiswa lill-partit fuq average il fuq mill-miljun nofs. Kull sena. Sas-sena d-dieħla kont wetta fil-kampanja ta' 3 snin ilu. Mela tkellimt, fimt, wett, wettat. Next year, break even. Hekk kontat li ħanagħmel, għandi bżonn 4 snin nofs, 4 snin kontat u ħanagħmilha. Ħankun għamilta f'4 snin. Mela aħna kellna programm fuq 4 snin u nofs u dan il-programm fuq 4 snin u nofs diġà qed nitħattu fuq issa wara 3 snin. Imma fil-bidu, trid tidħol, trid tara x'inhu mal-affarijiet, trid tiżen, trid tifhem l-istruttura, trid tibni t-tim ta' madwarek, trid tara l-min huwa kapaċi fil-pożizzjoni li qatt jew tbidlu x'jew le. Kien hemm l-elezzjonijiet tal-Viċi Kapijiet illi ma jkunux miegħek. Ħajkun hemm it-tibdil tas-Segretarju Ġenerali. Inti qed tgħid kap ġdid huwa diffiċli biex isib saqaj ħal elezzjoni li tista' tkun ta' xhur oħra. Kull istituzzjoni, kull istituzzjoni, kumpanija, klab, assoċjazzjoni, partit. Tant huwa wiesa' il-brief illi jiena fl-ewwel 6 xhur, fl-ewwel 3 xhur kont qed tipprova nifhem inti użajt il-kelma issib naqra saqajk. U inti kellek il-pożizzjonijiet li kienu battala. Ta' deputies ta' segretarju ġenerali, eċetera. Illi wkoll daw ħafna minnhom issa ħajsiru għax hemm it-tibdil kollu tal-istatut. Illi wara sena sħiħa niddiskutu nagħmlu u approvajna statut pratikament b'mod unanimu, iridu jitwettqu dawk il-bidliet. Mela da jekk ħajkun hemm xi ħaġa ġdid għandna 3 xhur, 7 xhur illi jridu jsiru dawn il-bidliet kollha f'mument fejn suppost qed naħsbu l-elezzjoni ġenerali. Jiena f'waqt il-Covid stess, il-ħin kollu tal-Covid, għax ovvjament l-events pubbliċi tagħna tiġri barra ma stajniex nagħmluhom, iddedikajthom kollha biex kellni diversi timijiet li qed jaħdmu fuq il-kampanja elettorali. Ġenerali. Jiena avversarju tiegħi, mhux Bernard Grech għandu jkun, mhux internament, hemm għandu jkun Robert Abella l-Prim Ministru u l-Gvern, mhux bħala avversarju għax qed tiġġieled gvern, għax aħna qed nippruvaw nippjanaw kif ħajkonna kampanja elettorali b'saħħitha ħalli meta niġu għall-elezzjoni nippreżentaw irwi aħna bħala alternattiva tajba serja u baqal u b'umiltà nikkonvinċu nippersuadu n-nies li jkunu jistgħu jerġgħu jafdawn. Jekk jerġgħu jikkonfermaw bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Bernard Grech għandu postu fil-partit, il-bieraħ kellimi għaj l-Onorevoli Arrigo li għamel dikjarazzjoni hawnhekk u qal li jisma' u għaless li ċeddi postu ta' viċi kap u jaddih lil Dr. Bernard Grech
jisir xorta due diligence imma xorta waħda ma ssirx l-elezzjoni. Nistqar li dak il-ħin ma konċet insegwi direttament imma wara l-ofsenar fil-għaxija kelli il-meetings li kolli regolarment u ovvjament kienem Robert Arrigo u nħsat. Nħsat għax Robert Arrigo huwa persuna li naħseb dedika ħajtu għal-Partit Nazzjonalista ma f'dawn l-aħħar tliet snin nista' nixed jien illi ma kienx hemm ġurnata, ma kienx hemm sija illi ma tax kollox il-Partit Nazzjonalista u f'parti minn tim ikbar miegħi wettaqna kważi dak li kien impossibbli f'dak li għandu x'għasam fil-Kastijo, partikolarment fil-Parti Finanzjarja. Jiġifieri qabad nil-Bart meta ġi u meta qalilna u ħasadni. Però naħseb huwa ġest ta' ġentlhom illi meta tjara l-Partit Nazzjonalista qiegħed f'dan il-moment partikolari, illi għandna sfidi imma opportunitajiet kbar illi nkunu hemm meta l-pajjiż qed isejħilna flimkien mingħajr ma nitilfu ġurnata. Mhux 6 xhur, kif semmejt li int li ġustament, ġurnata ma nistgħux nitilfu. U allura mbagħad fimt illi dak il-ġest kien intis bħala mhux tkun il-pożizzjoni ta' Robert Arrigo għax huwa deputy. U wedni dak il-ħin għalli li sejjaħ li l-trit, għajat li l-trit għalli nib antik l-enerġija, x-xogħol, id-dedikazzjoni kollha sakemm ikollok bżonni. Mela allura dik hija l-irġulija fil-politika, dak huwa l-mod kif aħna tinġibu l-partit l-ewwel. Mhux qed ngħidlek li qed inħeġġeġ li jsir hekk ta' tifhimni x'ħażin. Qed nifhmek. Anzi jiena nirrispetta l-vot demokratiku, rrid jien minkejja li ma kelli l-ebda obbligu li jkun hemm din l-elezzjoni, ma marridx li nibqgħu nkaxkru. B'nukleju żgħir ta' nies li jibqa' jagħmel il-bsaten fir-roti u allura mxekklin li ma nistgħux imorru elezzjoni. Opponejt li ma ssirx din l-elezzjoni? Le, ma kien hemm ebda dritt jew jgħid li ssir. Stajt tażilt li ma nagħmel xejn. Alla nibqem, mhux li ma ssirx. Jiena mhux topponi li ssir, jien stajt tażilt li ma jsir xejn. Dri stajt tagħmilha di. Għax l-istatut ma jipprevedix illi ssir elezzjoni għall-kap. Jiena minn flok għax ma ridtx illi nibqgħu għaddejjin inkarkru sal-elezzjoni ġenerali qatt. Qatt jiena x'irrid nissalva kwarti għall-pożizzjoni tiegħi. Jew insaħħaħ il-leħen tat-tesserat. Jew imorru għandi t-tesserat b'onestà ma b'ġenerità. Mhux ngħidu li rridu naqdu għax hekk konvenjentement illi nagħmlu, illi nitkellmu b'mod ċar. Inkunu onesti, nirruhom x'inhuma l-problemi. U ngħidulhom isma' s-sitwazzjoni tal-partit tiegħi din. Lin naħtartuna fuq programm ta' 4 snin u nofs. Tajtuna 4 snin u nofs biex nasu s-elezzjoni. Dik kienet l-ewwel elezzjoni. Minn dak illi għadna l-aħħar wett u wettaqna 70%. F'dawk li huma finanzi, f'dawk li huma policies, f'dawk li huma statut, f'dawk li huma riformi. Baqalna l-aħħar nara. In-numri minkejja li kienu jibsin għax in-nies jgħidulek imma surveys is-surveys. Sew, meta l-ekonomija kienet sejra tajjeb, surveys minkejja li dak kollu li kienet jagħmel il-Partit Nazzjonista, kien hemm minn kien hemm bħala il-kap tal-Partit Nazzjonista. Ma ċaqalux. Imissa, meta għandna minn 3,000 il-qatt tielha 12,000, is-surveys qegħdin jibdew jiċċaqalqu, is-surveys in-numri tal-Labour qegħdin inaqsu. Issa, meta għandna l-inkwetanka fil-Labour Party meta pratikament il-Prim Ministru qasha kellem id-deputat Prim Ministru tiegħu, meta wieħed jgħidilna li rridu nagħmlu xi ħaġa fuq il-COVID għax huwa tabib u joqgħod fuq ix-xjenza u l-Prim Ministru ma jrid jisma' b'xejn u jrid iwebbes rasu u jibqa' dejju jipperikola l-ħajjiet tal-Maltin u l-awċin. Meta għandna gvern illi f'dak illi hija l-istrateġija ekonomika qed juri li mhuwiex kapaċi jkun inventiv mentri aħna għandna preparat diġà programm li konna qed naħdmu fuqu u wasalna biex nibdew innieħdu partijiet minnu eżatt kif ikun hemm il-ħiel tal-elezzjoni ġenerali biex nuru lil nies li kapaċi ntejbulhom ħajjithom, kapaċi nikkrejaw ix-xogħol, kapaċi l-ekonomija ma nibbażawiex fuq it-kabbir biss tal-popolazzjoni. Imma allura f'dak li għamilna f'tliet snin kellna 4 snin u nofs. Meta aħna kull elezzjoni tkun sal-aħħar m'għandniex inkomplu għaddejjin bih u mela m'għandux post. Bernard Grek għax dik il-mistoqsija. Għandu post għax jinħseb li huwa politiku tajjeb, għandu post għax għadu ġdid fil-politika, għandu post ma ġembna, mana, flimkien. U ma jfissirx illi jekk ma jkunx qiegħed il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Allura l-karriera tiegħu mhux sa titlaq, mhux sa tikber, mhux sa tiffjorixxi. Għax da jekk jikkandida ruħu mbagħad tal-elezzjoni ġenerali kif wedni li ħajamel, ħajmur tajjeb. Jekk il-Partit Nazzjonalista ħajinvolvih kull fejn nistgħu flimkien ma' oħrajn ġodda fil-politika, ħajkonna l-ispazji tagħna. Però hija kwestjoni ta' timing. Bħalissa l-aqwa interess tal-Partit Nazzjonalista illi nkunu maqudin, ikkonċentrati, il-probabilità li għalkemm baqa'
ftit inqas minn sentejn għall-elezzjoni ġenerali, blinkwet li għandu l-gvern bil-nuqqa stabilta illi jinterpreta modi kif jaqlana minn din is-sitwazzjoni anke ekonomika illi qed inħarsu lejha l-elezzjoni tissejjaħ is-sena illi ġejja, u allura huwa l-mument mhux li nibqgħu nitkissru minn ġewwa, imma li naqdu flimkien biex inħarsu il-qudiem b'ottimiżmu ta'. Ħalla minnek mistoqsija dwar l-allegazzjonijiet. Inti bħala avukat prim karriera twila, immaġina li temmen, anzi konvint li temmen illi l-qorti biss tista' li persuna tgħid li hija akkużata. Il-bija jkun hemm biss allegazzjonijiet. U inti di tisħaq ħafna fuqha, isma' ġibu l-provi anke wkoll dak li tqal fuqek prattikament matul dawn l-aħħar snin, inti konvint illi dak li jingħad mhuwiex minnu. Però mill-banda l-oħra mbagħad ħan saqsik mistoqsija politika. Il-bieraħ għamilt press conference, per eżempju, fuq dak li qed jiġi allegat anki wkoll fuq l-ex Prim Ministru Dr. Joseph Muscat u oħrajn. Ma taħsibx li kultant intom il-politiċi tikkontroduxxu lilkom infushom, tipo nies jgħidu taw fejn jaqbilhom jgħidu mod u fejn jaqbilhom jgħidu mod ieħor. Mela, mistoqsija azzekkata. Ħa nispjega differenza. Meta kien jaqbilli li nispekola anke fil-konfront tal-avversarju politiku tiegħi, ma miltix. Jiena ħansemmi l-iktar każ li għaf bekk kulħadd. Meta kien hemm il-każ tal-Igrant, jien il-pożizzjoni tiegħi ma kienx li ngħid x'naħseb jien u nispekola, imma dejjem weġibt li jien nibbaża ruħi fuq fatti. Ħafna nies jgħidu li jiena dejjem kont nirrepeti ħafna il-frażi stat ta' fatt. Mela meta rajt illi kien hemm il-konklużjoni ta' hemm ħallef dwar l-Igrant, imma fimt li dik l-investigazzjoni l-inkjesta kienet biex jaraw ta' minn ma jiex li grant jien minflok bqajt nispekola. Għamilt kawża wara li tlabt illi jkun pubblikat illi jiġi pubblikat. Ħalli nkunu qed naraw il-fatti, id-dokumenti u l-informazzjoni kollha li kien hemm għad-dispożizzjoni. Meta jiena għamilt il-każ ta' l-Vitals, jien ma qatt parla fil-vojt u ngħid il-Vitals huwa każ ta' korruzzjoni. Il-Vitals huwa każ ta' korruzzjoni. Il-Vitals huwa każ ta' korruzzjoni. Ma ċekk jiena qatt jiena kollox jindika li huwa hekk. Mela ħammur il-qorti b'responsabilta kbira. Niftaħ kawża f'ismi ta' 2000 miljun euro biex nwaqqa' kuntratt illi jiena rajt kont biżejjed dokumenti biex nifhem illi kien magħmul biex israq il-Maltin u l-Awċin, ħalli nġib l-isptarijiet l-ura. Kull darba li mmur il-qorti, joħorġu affarijiet ġodda. U rejt bil-fatti, bil-fatti. Illi kien hemm ftehim minn qabel illi dan jingħata lil xi ħadd meta qasbis kienet ħarġet is-sejħa l-offerti. U rejt bil-fatti minn kienu n-nies illi qed jiddeċiedu illi kienu jinkludu il-partners ta' Nexia BT. Mill-fuq il-pedana ta' xhud bil-ġurament, ġibna fatti u provi illi din il-kumpanija Vitals kienet ilha biss xahar li ġiet informata, kellha ftit inqas minn 1200 euro bħala kapital u qatt ma kienet għamlet ġurnata xogħol fis-settur mediku. Bil-fatti. Hekk nimxejn mal-avversarju, aħseb wara kieku qed nitkellem ma' xi ħadd illi suppost huwa fuq l-istess naħa tiegħi. Bil-maqlub. Ħankun ċari jien ma niddejjax nitkellem fuq allegazzjonijiet. Allegazzjoni illi il-Partit Nazzjonalista jew Adrien D'Elia irċevew l-ewwel qalu 20,000 u mbagħad 50,000 u mbagħad qalu kienu ħajjin twiedu 200,000 biex iżefnu l-każ ta' Jurgen Fenech. Mela l-ewwel tkellem David Tejk illi kien ilu xi sena li semmi għadi u ħadd ma għamel xi ħadd. Meta bdejt nisma' jien għax raġgħu qajmuha issa. Mortant il-Pulizija Diretta qatilhom isma' investigaw. Investigaw. Qatilhom min-naħa tiegħi li assolutament m'hemm xejn, ħadd ġurament. Bil-fatti. Jiġi xi ħadd jieħu ġurament. Jiġi xi ħadd jieħu ġurament illi jaf b'xaġa ħażina li saret. Għall-inqas ġurament. Għax in-nies jgħidu tajt li trid, għax inha ġurament nieħdu b'serjetà. Għax qed taħlef ut-tella illa l-imbierek xut. Mhux ngħidu l-klimu nitfgħu.
Meta ħarġu mill-qorti, David Tek għalija ma konċet nirreferi għal-kap tal-oppożizzjoni. Meta tela jiexed il-qorti, David Kaza għalija ma għandi profita xejn. Mela me fejġej għadi. Me fejġej da illi xaħat tet jgħid, illi sama l-xaħat, li sama l-xaħat, li sama l-xaħat. Biex jagħmlu ħsara lill-Partit Nazzjonista. Biex jagħmlu ħsara lill-Lejdrin Delija. Jiena għadta, narġa' ngħidha, la jien lill-Partit Nazzjonista qatt maha sakemm kont hemm jien, ma nista' nitkellem għal ħadd iktar, flus, f'cash, f'checks, f'regali, u x'inhu in kind, li jkun. La biex nagħmlu xi ħsara li xi ħadd, la biex napprofittaw irwieħna aħna, la biex nagħlqu ħalqna b'ebda mod. Ma kommettejna ebda il-legalità jew unethical behavior. Mela min irid iħammeċ u jaf hemm min jgħidha pubblikament, jaf hemm min jitfa' u jaħbi jdeħ, jekk għandu responsabilità ta' politiku. Jiġi, juri, u mbagħad in-nies jiddeċiedu. Il-qorti li attinti jiena mort għandi l-pulizija, bdiet l-investigazzjoni u jien konvint illi konvint, biex naf kif taħdem il-qorti, konvint għax m'hemm xejn. Għalhekk inkun konvint. Das kemm jien konvint meta semma ta' due diligence, u jiena diġà ta' pubblikament, jien konvint illi mhux ngħaddi. With flying colors. Għax assolutament ma hemm xejn u bda semmili kif trid għax tant smajt ħmiet u invenzjonijiet u fabrikazzjonijiet. Ħan semmilek xi ħaġa li wkoll qiegħda pubblika fuq dawn il-birkin messaġġi jiena rajt screenshot bħal ma raw ħafna nies fejn inti wieġibt is-Sur Fenek lil Jorgen Fenek. Li għatlu, ok, xaħġek, ħan irranġa appuntament ngħid il-Pier xaħġa. Dawn huma fake news, veru kien hemm dan il-kuntatt, fis-sens li u jekk kien hemm dan il-kuntatt. Mort intaqa' miegħu, l-ikla saret. Dr. Delija, kultant in-nies tkun trid dikjarazzjoni. Jekk kien hemm dan iċ-chat. Mhux aħjar tajt isma, kien hemm daċċett, iva, imma jien għamiltu għalhekk. Per eżempju, Dr. Muscat isu qal illi kien hemm xi ċett flimkien, imma qal ukoll illi għamilhom dawn l-affarijiet biex ma jagħtix xi indikazzjoni li kien hemm xi ħarsien fuqu mill-pulizija. Vol diri, jekk kien hemm, kien hemm. Mela, l-ewwel ħanitkellem fuqi. Mbagħad nitkellem fuq għaddi. Mela jiena meta saqsewni għax mort xiekla, wieġibt b'mod mill-ewwel ċar li iva. Mhux ikla ma' Jorgen Fenek waħdu, mhux ikla meta Jorgen Fenek kien hemm xi ħaġa ħażina fuq. Mela, jiena meta sirt kap tal-Partit Nazzjonista, kont nintaqa' mal-anzjani, kont nintaqa' maż-żaża, kont nintaqa' man-negozji. Kif kont nintaqa' man-negozji? Immur x'imkien bil-lejl mistoħbi kienu ilaqgħu li gruppi ta' 10, 15, ma kienx hemm il-COVID dak iż-żmien 20. Immorru nikloġġu restaurant, immorru nikloġġu dar. Il-Maltin meta jistidduk ħafna drabi jsajru jew Fenek jew xiekla. Ma nkunx qed norganizza l-ikla jien, jorganizzaw li gruppi ta' business people. Ikunu raw xi ħadd illi da mebda personaġġi li huma personaġġi li m'għandniex nintaqgħu magħhom. Fil-mument li mort ma kienx waħdu kien ma' grupp ta' negozji jew negozjanti oħrajn illi ma kien hemm xejn ħażin dwarhom dak iż-żmien. Jiġifieri dik xi ħaġa ħażina. Qatta meta saqsew. Sussegwentement saqsewni jekk għandix ħbiberija. Le, ma kienx ħabib tiegħi u ma kantx naħdemlu bħal avukat. La qabel il-politika u sinqas wara il-politika. Mbagħad kien hemm li xhu jekk qatt kellna xi konverzazzjonijiet intqajna, eċetera, però mbagħad dew isaqsu fuq id-dati preċiżi. Ess, jiena meta ħarġu dawn iċ-chats, li ma fihom xi ħażin dawn iċ-chats. Eġi da m'hemmx miktub li nagħmel xi ħaġa ħażina, jew li qed jistedinni, jew li qed iħajjarni biex itinni xi flus, jew assolutament xejn ħażin. Meta saqsewni imma għaż-żmien, jien kontatt, there are no conversations, chats, għax tista' tkun chat, email, xini, of relevance. Jiġifieri jekk hemm hemm xejn ħażin. Jekk bniedem jgħid li jisma' waħda minnhom ġabu li qal li jisma' da fl-Ewropa kollhom kien hawn xi mappa tal-Ewropa insomma li hawn taħwitek u jiena tluħ how sad.
Għabċa ħagħazina jien. Dwar id-dati jiena fuq il-mobile tiegħi ma baqgħux recorded għax jiena nikkanċella l-biċċa kbira mill-messages tiegħi illi ma jkollix bżonn. Għall-epoka, dak iż-żmien, mhux wara, nagħmilha jien ħin kollu u ma stajtx nara id-dati eżatti. Għadd ukoll però m'għandi l-ebda diffikultà illi jiġu pubblikati il-messaġġi kollha illi kien hemm ħalli jittieħdu f'kuntest. Kien hemm ħames messaġġi fuq perjodu ta' sena, sentejn, jew kien hemm mijiet illi juru li kien hemm komunikattiva ħin kollu. Għax dik tagħmel ftit differenza wkoll. U dik kienet l-istedina tiegħi. Però l-iktar ħaġa importanti x'inhi? Ejdrin dalija huwa xi ħadd illi kellu x'jaqsam f'xi kustjoni legali le, irċieva xi flus maħmuġin le, ħalsu xi ħadd biex jalaq ħalqu jew biex ma jitkellimx? Le. Kienet jikkomplotta ma' xi ħadd biex jaħbi? Le. Kien jaf xi ħaġa ħażina? Le. Dik l-iktar ħaġa importanti, mela jekk jiftakar x'eżatt id-data se jkun hawnhekk il-mobile bej WhatsApp, u Messenger, u Facebook, u e-mails, titħax bija jek najdlek eluf fil-ġemma, inġveri, jek tajdli int, għax batli ximessa t-senilu, nkunet nikdeb jek najdlek niftakar. Is-senti mintix xaħat li ma jfuħat, personaċ li jafuħ n-nis. U l-istess edin jajdu fuq. Imma bonesta, kalma, s-sekk inti tkun batli fissatajn ta' velodu. Ej, jiġri ntaqa miħaj, ximkien, bil-lejl, ħalli, dik ħan iftakara, għax ħaġa ħażina. Imma jekk batlix messa sen ilu, sentejn ilu, meta ġo moħħi, m'hemm xejn ħażin, min issa niftakara. Però mhux dik il-kwestjoni. Il-kwestjoni hija qar minn hekk, il-kwestjoni hija din. Mela dan hemm u raġa' ħareġ issa l-qorti sewwa, hemm dan il-mobile illi għandu eluf. Eluf ta' messaġġi, eluf hemm ta' messaġġi. Ma' visible ju nies. Jekk dan hemm dawn l-akkużi serjissimi, għax jiena ma rridx immur oltre dak li tgħidlek illi jiġi l-presumption of innocence. U da u kien hemm xieda fil-qorti li qed jgħidu tkellem ma' daw tkellem ma' lieħor ftiegħek ma' hekk u da. Jiġifieri minn dawn l-affarijiet kollha fil-ġranet preċiżi li waslu l imbagħad raġa' sar attakk fuq Adrian Delija. Kombinazzjoni dawk biss ġew leaked front page fuq Times. Kombinazzjoni dawk ma kien fihom xejn ħażin. Mela jekk hemm dawn l-affarijiet kollha fuq negozju minn tħallas u ma minn tkellem u Marx Kastilja u xta rigali. Viżibbli ju hemm affarijiet illi qed jinvestigaw il-pulizija. Iwa minn da kollu xi ħadd b'konnessjoni mal-forzi tal-ordni. Bil-fors, għax l-unika nies li kellhom daw, il-forzi tal-ordni. Dawk biss li kjaw. U kik ukoll hemm xi ħaġa ħażina kontra Adrian Delija, dawk kienu li kjaw min kellu l-intenzjoni li jħammiġni, kieku vera li tħammiġni. Kien ikollu aċċess, kif kellu aċċess għal daw, u kien joħraġ affarijiet oħra. Mela allura ejja naraw meta ħarġu daw. Min min u min ixetan waħħal fil-gazzetta, xil-gazzetta publikatom, min min inħarġu u għalfej. U min għandu interess li jibqa jajjad bijom, ixerridom, partikolarment fil-kampanja tal-kap u xinu dak l-isko. Meta kulħadd jaf u min jafni jaf iktar u d-dikjerazzjoni tiegħi kienu ċari illi na korruzzjoni dejjem iġġiel it-tila fil-futbol, fil-ħajja bħal-avukat. Kulħadd jaf li ma nxtrajt qatt. Kulħadd jaf li ma għamilt kompromessi ma' ħadd u naħseb dik hija waħda mir-raġunijiet għax inkompromessi ma' min minn għalli ħajżhom li jiġbidli l-ispaga ma' għamiltom qatt. Ħalli nibdew nieħdu daqs telefonati, Dr. Adrian Delija jieħu gost ukoll li jaċċetta it-telefonati tagħkom it-telespettaturi, żommu il-volum tat-televiżjoni jekk jista' jkun magħluq u kellmuna u smawna biss minn fuq it-telefon. 27 500 500 27 600 600 l-ewwel telefonata. Ok, baxxu l-volum tat-televiżjoni 27 500 500 27 600 600 tistgħu iċċemplu u issaqsu d-domandi tagħkom lil Dr. Adrian Delija li nsabu f'xandira diretta llum huwa l-ġimgħa 28 jum mix-xahar ta' Awwissu sena 2020. Nieħu gost ħafna illi anke intom tipparteċipaw. Rċevejt ħafna messaġġi u xi ħaġa sabiħa illi konna dan il-mezz ta' komunikazzjoni. L-ewwel telefonata. Baxxu l-volum tat-televiżjoni dal-waqt. Iva, ħalew.
Hello. Insellim lek. Hello, Kyle. Walofna l-tajjeb. Li lek ukoll. Insell li għal-kap, għedjen dalija jina feri ta' bolmla. Ok. L-ewwel xogħol jina mhux noqgħod nidħol fil-kap għax jiena kulħadd jaf kemm jiena support kbir, support kbira ta' għedjen dalija ma' kif tibda l-kampanja mbagħad nkunu nafu, għedjen dalija xi sfajna ħaġa waħda biss nixtieq. Dan ir-raġel dawn l-aħħar tliet snin u nofs kulħadd jaf x'martem għadda minnu u ejjoh bif tiegħi. Ejjew nkunu onesti fuq dan ir-raġel. Neħħa kollox marax l-interessi elezzjoni wara l-oħra li tlifna bil-kbir u qal jiena ħawarrab, anzi daħal kif tefa saqaħ saq il-martemp u jiena ngħidu ħaġa waħda. Wara l-martemp jiġi l-bnatzi u wara l-bnatzi żgur ħad itla' x-xemx sabiħa u jien ħankun lejha li biss lejk għejden dalija għax dawn l-aħħar tliet snin u nofs jien kont raġel biżejjed li l-partit ġibt il-finanzi tal-partit fuq saqajhom u l-ebda partit 25 sena morruna l-provi fejn huma l-finanzi tal-partiti fejn huma jien tliet snin u nofs il-partit ġibtu b'saħħtu. Jien il-partit id-dar ċentrali l-ħaddiema ġibthom fuq saqajhom u ma jixraq lek qegħdin jagħmlulek. Għafda falla u fit-tesserati. Proset, n-ingrazzjak minn għaddi għagġendeli. Grazie għafna, grazie tegħi. Għanihdu telefonata oħra. Hello. Hello. Good afternoon, n-sellim lek. Bax il-telefonek joġ. L-għonek t-tesa ta' program. Grazie. Nawguralek għax bera program sabiħu importanti. Thank you, hey. Għajdin, għajdin na. Nishtiq dak il-dottor Dalija biex iżom sab. U nishtiq forsi għajdi xaħġa. Xaħseb fuq di il-każ ta' Defni Karim Galizja, il-każ li qed joħorġu minnhom il-ħmiex li ħireġ biex jgħidilna xi ħaġa fuqha. Kif tagħdu fedalija, aħna warajk. Thank you very much. Bye. Okej, aktar telefonati nirringrazzjak qed nieħu nota ta' dak li qegħdin tgħidulna. Hello. Hello. Insellim lek. Hi, nsaqsi lajk. Insellim lek qiegħed xi tgħidilha dirett tgħidilna. Alright, il-kwistjoni tiegħi lejrin dalija hija għalfej inti barajt xejn ħażina. Meta kellimt il-Jorgen Fennek wara li kont taf li dak huwa s-sit ta' 17 black. Inti bissek waqaf il-komunikazzjoni tiegħu. Mill-ewwel. Okej, nirringrazzjawk, grazzi ħafna, telefonata oħra. Hello. Hello. Nsellim lek. Lilkom ukoll, nsellem il-Dr. Edwin Dalija, nixtieq lu l-ġid jagħmel kuraġġ għax ħlief ġid ma rajniex. Għax ma jitkellmux dawk li kienu hemm qabel, dawk id-djun ta' miljuni u ħadd ma jitkellem. U lanqas isemmulek meta kienu jiltaqgħu miegħek fit-triq. L-arroganti ħafna minnhom mhux kollha. Jiena Dr. Edwin Dalija rajt bniedem li ġielet il-korruzzjoni. Li kien hemm tal-igrant qed jaħdem biex iġbilna l-isptarijiet lula, xi jridu jgħidu fuqu dan, qatt ma ħallewh jaħdem. Kieku tgħu ċans jaħdem sew u bħalissa kieku ppreparat tiegħu l-elezzjoni, konna ċans kbir li nilkun l-elezzjoni. Jien nitlob għalih u nixtieqlu kull ġejt minn qalbi għax veru bniedem tal-affari tiegħu. Nirringrazzjawk ta' grazzi ħafna, aktar telefonati, ħalew. Hello, nsellim lek Dr. Dalija. Nixtieq ngħidlek grazzi ta' dawn it-tliet snin u nofs u minn issa ngħidlek għamel kuraġġ għax inti tagħmlilna ħafna kuraġġ. Grazzi b'qa' sejjer hekk għax il-partit għandu bżonnok kemm ilek inti il-partit ħafna r-ruħ iktar. Biżbiż dawk in-nies li kienu warbu lill-partit għal xi raġuni jew oħra għal xi weġa' Nassigurak li ġew ħafna lura. Ningrazzjak u nixtieq good luck. Aħna dejjem warajk. Grazzi ħafna, aktar telefonati, baxxu dejjem il-volum tat-televiżjoni. Ħalew. Hello. Nsellim lek, sinjura. Nsellim lek. Nsellim il-kulħadd u Dr. Dalija speċjalment. Isma'ni dott. Tagħtix każ x'jgħidu għaddej kif inti għaddej. Aħna dejjem miegħek. Jien it-testerat ta' 45 sena, jien u r-raġel u wliedi, għamel kuraġġ nitolbu għalik dejjem. Dejjem nitolbu għalik. Ok, grazzi ħafna, aktar telefonati, ħanħdu dan is-setta telefonati u mbagħad inħalli bdej Dr. Dalija. Hello. Hello, Dr. Dalija, nixtieq nagħmellek domanda.
Ma taħsibx li l-kredibilità tiegħek bħala kap tal-partit naqset ħafna meta fil-kwistjoni ta' Igrind għamilt dik il-U-turn famuża u ħallejt lil Simon Busuttil f'postu nirringrazzjak u nawguralek. Ok, grazzi ħafna. Telefonata oħra. Baxxu l-volum tat-televiżjoni. Hello. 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 Hello, Karl, hello. Nsellem lek, hi. Nsellem li lek u l-Dr. Delia, ma tanċan ħod l-okħin. Jiena il-tesserat minn 1974 u dejjem xejt wara l-kap tal-partit unħos li għamlu dawk li għamlu Dr. Delia huwa mutiny bħal meta jagħmlu fuq kaptan ta' vapur. Jiena lija Dr. Delia li għamlu huwa da' tliet snin nibqa' nafulu. U lilu ħan nivvota. Jiena u l-mara u l-minandi. Grazzi ħafna. Niħdu telefonata oħra, grazzi l-kom ukoll. Hello. Hello. Nsellim lek. Nsellim lkom it-tnejn li intom lil. Hello. Qed nisimgħuk ta' ħabib bajdin. Ok. Nixtieq nagħmel xi osservazzjonijiet lil-lejdin Delia. L-ewwel nies ngħidlu li ħa kun naqra kritiku, m'għandi xejn kontrih, però ħaġit tal-partit. Nishtiq namilom. Beda biex tkellem u qal li Robert Arrigo u mal-blata tiegħu. Naħseb għandu raġun u dan qalu biex juri li minn kien kontrih ġemijgħu. Però minn kien miegħu telqu. Ħansemilu, Jean-Pierre il-mara tiegħu, Kristi, Schiavone, Pierre il-reżenja Tlajpuli. Ġifieri, n-nista madwar ikollha reżenjaw. U niftakru Schiavone u Kristi kienu marru jitkellmu ma' Jurgen Fenek. Issa, kien hemm semmejtu l-kap ġdid ikun xlest biex għall-elezzjoni li ġejja. Jien naħseb li Bernard se jkun lest. Il-għaliex Bernard se jġib eluf mill-ewwel mal-Partit Nazzjonalista. Bernard għandu l-soċjetà ċivili kollha miegħu. Kif eżatt ikun kap? Eluf tanis se jkunu mal-Partit Nazzjonalista, jirġgħu jirritornaw. Rajnihom xi preċar għamlu s-soċjetà ċivili, għamlu xogħolna, xogħol il-Partit Nazzjonalista, ir-reżenja Prim Ministru u Ministri minħabba preċar li għamlu, jiġifieri daw in-nies huma vitali għall-Partit Nazzjonalista. Imbagħad kellimtu fuq il-Gazzini, kemm qed tagħmlu lihom il-Gazzini. Il-Gazzini nagħmlu lih meta noqsom magħluqin. Kif jista' jkun? Nitkellmu lill-gvern, aħna nikkritikaw lill-gvern li jixtri n-nies qabel l-elezzjoni u qegħdin tagħmlu l-istess, qegħdin tqassmu l-flus fil-kumitati biex jagħmlulkom propaganda mat-tesserati. Għadek sal-lum tgħid li trid torganizza l-partit. Għaddew tliet snin u għadna nitkellmu fuq il-New Way, din ma nafx xi nejjin u dan messu ġa sar dil-organizzazzjoni. Ok, nirringrazzjawk, għalis daqsek telefonati? Għandek oħra, l-aħħar waħda. Għandim nizzel ta'. Hello? Hello? Mela, għandim mistoqsija għal-Dr. Delia. Yes, għajdinna. Inti jekk tiġi elet kap, x'inhu l-pjan tiegħek għal dawk is-sbatax il-membru parlamentari? Kif qed taħdem magħhom issa? X'għandek kwadisenti oħra taħdem magħhom, kif qed taħdem magħhom issa? Wera da kollu l-inqala. Grazzi ħafna. Ok, ħanibdew mill-aħħar waħda x'interessanti. Li provajt insaqsijilek jien ukoll. Ma' sinjur saqsijilek b'mod aktar dirett. Kif għandek pjan? Mela, ħan ikunu ċar. Nkunu ċari ħafna. Mela. Jekk ħanoqgħdu aħna nipprovaw naqsmu il-grupp parlamentari iktar milli hu maqsum, żgur mhux se naslu. Jekk hemm 16 noqogħdu ngħodduhom wieħed wieħed. 16 naħa, 11 oħra u wieħed fin-nofs. Kif ħanaħdem jien, huwa l-istess mod kif għandu jaħdem Bernard Grech. Għax jekk dawn huma law u dawn huma hemm, l-istess argument jottatni. Jiena naħseb illi għandna nsaqsu lill-membri parlamentari tagħna. Kif saqsejnihom se ngħidu. Anke dawk illi ffirmaw biex jagħmlu l-vot ta' fiduċja tal-Kunsilli raw jgħidu jekk issa jgħaddi dan il-vot. Jew naħdmu il-kol flimkien, jew nitilqu, nikwata lil Van Bartolo. Hekk inqal f'eżekuttiv, għalissa jsir dan il-vot,
jekk qegħdin dalejja jġib il-fiduċja, kollha niġbdu l-istess qabel, jekk le, minn ma jridx, jitla, mhux qed ngħidha jien, għala Evan Bartolo ta' 6 PM ngħidulu aħna. Is-sena l-oħra. Għax hemm iktar minn wieħed. Iżgur, qabel il-vot tal-Kunsill Ġenerali tal-vot ta' fiduċja. Il-mistoqsija mhux kif ħanaħdem jien jew kif ħajħdem Bernard, jien ma daw u Bernard mal-oħrajn. Aħna għandna membri parlamentari ġifieri, jekk ma jitlax min jażlu huma ma jaħdmux. Mela l-ora xejn biddilni l-istatut. Misna minna statut li jgħid il-kap tal-partit jażluh il-membri parlamentari. Naħseb jekk dak is-senjur li huwa tesserat għandu jgħid. Mela jidrin dejja mara t-tesserati darba, mara t-il-Kunsill Ġenerali tlet darbiet. Ħajja jmur għand it-tesserati għax jemmen fil-vot tagħhom. Jekk il-grupp parlamentari wieħed minnhom mhux 16 jew da wieħed ma jridx jaħdem ma min jażlu t-tesserati, naħseb it-tesserati għandhom jgħidulu, mela int ma tridx tismagħna, naħseb dak il-membru parlamentari wieħed mhux 16. Alla ħares għandna 16 il-membru parlamentari. Illi qed jgħidu aħna ma nirrispettawx it-tesserati. Aħseb wara kemm ħajrrispettaw l-elettorat, aħseb wara kemm ħanikkonvinċu n-nies illi aħna m'għadniex dawk li konna qabel it-2013 u n-nies narawhom dubbien, mela l-dan it-tesserat ngħidlu. Ejja issaqsi dik il-mistoqsija x'hija importanti, grazzi tal-eċempel. Insaqsuha lit-tesserati kollha. Xi jridu li nagħmel jien jew Bernard? It-tesserati kollha. Jekk ikun hemm membru parlamentari wieħed li ma jridx jaħdem magħna. Għax dan il-membru parlamentari kien qed jgħid jien l-għażla tat-tesserati ma nirrispettaħiex. Iss. Għandek sensi l-oħra ta' mistoqsijiet. Iva, xi ħadd ieħor għalek ukoll dwar. Kien hemm senjur li naħseb. Xi nies li kienu jappoġġaw ukoll illum naqsu milli jagħtu dan l-appoġġ. Ma naħseb kellu entużjażmu kbir biex jipprova jgħid ċertu affarijiet ma nixtieq nispjegom. Smajtu jgħid li Clyde Puli rreżenja li għax ma rridx jaħdem miegħi. Mu veru xej. Clyde Puli kellu term ta' segretarju ġenerali għal sentejn. Clyde Puli mhuwiex gran fatt illi jibqa' hemm bil-forsu jiddetta u jekk ma joġbux hu jirrekatta, u allura b'mod demokratiku meta kien hemm imbagħad it-term tiegħu illi kien ġie mċeddet minħabba dak li kien qed jiġi fil-partit, kien hemm segretarju ġenerali ieħor warajh temporanju. Clyde Puli kien magħna dal-għodu qed jagħmel il-press conference, għamilna sija fil-kamra nitkellmu flimkien. Mhux vera, Clyde Puli dar kontrija. Semma il-Pier Portelli. Pier Portelli. Jean-Pierre de Bono. Le, semma l-Pier Portelli, qed jirreferi għaċ-ċerman tal-medja tagħna. Semmi wkoll. Mhux vera, Pier Portelli dar kontrija. Il-Pier Portelli jekk iridu ngħidu l-verità. Kien hemm min għamel minn kollox biex jagħmel pressure fuqu. Eħen kollu jattakkaħ, ħalli ma jħallux xemmen xogħlu, mela Pier Portelli dal-kontrija. Ġifri, ejja ma ndawrux l-affarijiet. Il-Jean-Pierre de Bono ħajjipprova isemmi u jdaħħal fl-istorja illi ddedika parti kbira minn ħajtu għall-Partit Nazzjonalista. Kien l-unika wieħed illi ma ħares l-interessi tiegħu u ċedili s-siġġu. Jien dort kontra Jean-Pierre de Bono jew Jean-Pierre de Bono dar kontra tiegħi meta kien hemm l-elezzjonijiet imbagħad għall-siġġu fil-Parlament. Però inkwetatni għax huwa ċar li dan il-ġentlom milli ċemplinna ingħatat l-informazzjoni li isu qed jgħid illi aħna qed nixtru l-voti għax it-teżorir tagħna Robert Arrigo, id-deputat kap, għal 140 sena l-anniversarju tal-Partit Nazzjonalista. Ta' otja ta' 2500. Ta' 2500 l-każini komitati ta' biex isir biex isebbaħ il-każini. Jagħmlu libsa ġdida, tibdil strutturali jgħidulna sa jagħmlu għall-anniversarju ta'. Forsi dak li kunti dejjem. Mela jew ma jirrispettax it-tesserati. Jista' xi mossa di. Jew ma jirrispettax it-tesserati li jaħseb li jimpressjonaw ruhom b'dawn. Taħseb li jimpressjonaw ruhom tesserati? Ma naħsibx. Mhux għall-ħares għandna tesserati li jimpressjonaw ruhom dawn l-affarijiet. U tieni, inġifiri, mela x'kenna sitwazzjoni finanzjarja sejla lura, allora ma jimportax. U għax kenna l-abbilta li naraw nistruttura u l-ġbnu u l-kazin, x'tina nagħmlu l-kazin? U qal mhux vera li ħandaħlu dak it-tip ta' flus għax il-kazin magħlu ejn. Mela ma jridx dan is-sinjur illi aħna ngħinuhom biex isebħu l-kazini. Qed jgħid illi mhux veru ħajkonna dak it-tip ta' dħul. Nistiednu, jiġi hu, jara l-audited accounts, audited public accounts. Nistied, jiġi s-senjur. U noruħ il-kirjiet, kirjiet. Mhux bar
bit-tujuraw, bit-trijuraw, kif kienu qabel, nuriħ il-kirjiet, ma Roberta Rigo, xie ma nitħolx fil-finanzijien, kirja wara kirja, dak kollu li firmajna għal-bejn wieħed u ieħor kull kirja l-fuq. Tas-soċjetà ċivili. Tas-soċjetà ċivili. Aħna l-Partit Nazzjonalista, jekk il-Partit Nazzjonalista jaħdem ma' soċjetà ċivili, iva żgur dejjem u dejjem iġġilidna għall-libertà tal-espressjoni kemm jekk is-soċjetà ċivili qed tgħid favur tagħna, kemm jekk qed tgħid kontra tagħna. Għax dik il-libertà tal-espressjoni. Però jekk allura hemm suġġeriment illi l-kap tal-partit tagħna ħajn tażel biex tinoġob. Meta ngħidu soċjetà ċivili, nimmaġina da s-senjur mhux qed jitkellem għal kulħadd, għax is-soċjetà ċivili tfisser l-organizzazzjonijiet kollha illi jingħaqdu mingħajr skop politiku. Ġifieri jekk ikun hemm organizzazzjoni tal-ambjent, organizzazzjoni tal-kaċċa tal-insib, organizzazzjoni tal-tfal li għandhom diffikultajiet, organizzazzjoni ta' dawk li jieħdu ħsieb il-karozzi, huma x'inhu huma? Id-drittijiet demokratiċi, il-drittijiet tal-LGBTQI. Ġifieri qed nifhem jien il-Partit Nazzjonalista qabel 2013 jew fis-snin li għaddew kellu rekord tajjeb mas-settur tas-soċjetà ċivili tal-LGBTQI. Ma naħsibx x'inhu. Naħseb tlifnihom kollha nsi. Mela naħseb dan is-senjur qed jirreferi għal grupp ta' nies f'xi għaddiet partikolari li aħna nistgħu naħdmu magħhom meta naqblu flimkien. Ċertament nibqgħu nappoġġjaw id-dritt tagħhom li jitkellmu anke meta jkkritikaw lilna, imma le marriċ li l-Partit Nazzjonalista jażel il-leader tiegħu wara li tażlu s-soċjetà ċivili. Alla ħares niġu f'sitwazzjoni illi ninsew narmu l-istatut, ninżaw il-140 sena ta' storja tagħna u minflok nażlu aħna t-tesserati il-kap tagħna inħallu lil xi ħadd is-soċjetà ċivili illi tażel il-kap tal-partit. Fuq il-U-turn li semmet sinjura partikolari ta' l-Onorevoli Buzutti. Ma kienet U-turn u nispjega l-fej ma nifhem il-preoccupazzjoni tagħha wkoll. Kombinazzjoni l-ewwel irreferiet tal-kwistjoni tal-Igrant. Mela qabel kien hemm direzzjoni politika illi taħt Simon Busuttil kien hemm l-għajta illi l-Igrant hija ta' Joseph Muscat. Mela, da kien hemm tliet kumpaniji Tilgate, Hernville u Igrant ġi provat ta' minnu ma' tnejn l-oħra. Kien hemm l-involviment ta' Konrad Vizzi u ta' Kitch Kemri. Mela dak diġà ħażin, mela mprinċipju qed naqblu illi din il-kumpanija kellha x'taqsam ma' esponenti ewlenin ta' Kastilja tal-Labour Party u dak ħażin. U dik l-għajta nappoġġja. Wara li ġi pubblikat ir-rapport meta tlestet l-inkjesta tal-imħallef Aaron Buġejja illi sa dak iż-żmien u sal-lum kulħadd kien jistmaħ inkluż il-Partit Nazzjonalista stess bħala persuna tal-affarijiet tiegħu u ħadd qatt ma għall-kelma kontra tiegħu tal-ġudizzju. Mela ta' saret inkjesta u l-ġudizzju qal ta' min ma jiex. L-Igrant ma għax ta' minni. Jiena nixtieq nkun naf ta' minni, sal-lum nixtieq nkun naf ta' minni u nibqa' niġġieled biex nkun naf ta' minni u nasal biex nsibu ta' minni, imma mhux billi nibqgħu ngħidu għad jien. Dak illi ma kellniex l-abilta li nippruvaw sa dakinhar. Mela jiena xtaqt ta' ejja niġġieldu biex nippubblikawh ir-rapport. Naraw x'hemm fih u nibqgħu ninsistu wara biex niskopru l-verità kollha. Dak iż-żmien ma qabilx miegħi Simon Busuttil, dik hija l-verità. U x'taq li nibqgħu għaddejjin. Miena kont il-kap jien. Inti donnok qishek do, trid tiskuża ruħek mal-Prim Ministru dak iż-żmien li jisma' kontu fuq. Le, jiena dakinhar stess tlabti li ġi pubblikat ir-rapport sieħ. Jienat dak illi ġi ippubblikat fil-rapport, dak illi qal fl-inkjesta fil-konklużjonijiet il-Maġistrat Aaron Buġejja kien konklusiv. Però rridu naraw x'hemm iktar fir-rapport ħalli jekk hemm konklużjonijiet oħra x'wieħed jindaga u jara narawhom ukoll. U ma kienx hemm qbil f'dak ir-rigward. Iss. Jien m'għamilx U-turn, jiena ma keċċejx il Simon Busuttil. Jew żammejt il-Simon Busuttil, Simon Busuttil kien elett demokratikament, kien ħabib tiegħi għadu ħabib tiegħi, ma qbilniex politikament fuq dik il-materja waħda. Imma mbagħad jiena għax ma nġibx l-interessi tiegħi l-ewwel, għax ma nħares biss illi jien ngħid xi ħaġa u jiġri x'jiġri nibqa' webbes rasi, kien hemm ħafna illi ħassew għadhom ħassu sal-lum. Kien hemm reżistenza. Mhux għax kien hemm reżistenza, għax femu li tista' twassal għal-ġlied intern. U jiena derli illi l-aqwa interess tal-partit dakinhar kien jeħtieġ illi minflok inkabruhom l-affarijiet. Ma nkabruhomx.
ġara l-imbat Simon Busuttil jisot pastures new kellu opportunitajiet u jaħasra kieku ma kienx hemm min jibqa' jitfa' it-tibben fuq in-nar. Ma kienet tkun problema ta' xejn. Fuq ta' 17 Black jekk kontx taf illi. Iva. Mela. Ċertament jiena kont iddikjarajt diġà li m'għamilt tebda komunikazzjoni tebda tip wara li kienet ħareġ informazzjoni relatata ma' xi involviment tal-assassin jew sewwa. Mela going back then lura xhur twal naħseb kważi sena, meta kienet ħarġet l-ewwel l-aħbar tal- mhux l-involviment fl-assassinju imma l-kustjoni tal-17 Black. Jiena, kif kulħadd, fuq l-elektrogas tkellimt diversi drabi, fuq l-involviment u fuq l-korruzzjoni, fuq il-power station, fuq l-Azerbajġan u fuq is-sokar. Ma waqafx nitkellem. Ma stajtx ngħid b'ċertezza id-dati għax ma kellix ir-rekordjati meta huma id-dati, ċertament maċ xejn ħażin f'dawk il-komunikattivi u ma ktibx xejn ħażin. Marċevejt ebda tip ta' komunikattiva li turi li kelli xi tip ta' wrongdoing, imma l-iktar ħaġa importanti ġini bħala politika. Li niftakar data ta' WhatsApp chat li ma fija xejn ħażin, jew li jiena attakkajt il-kuntratt tal-Electrogas. Jew li jiena għad li qed jisirquna u qed nibqa' niġġieled biex ma jisirqunix fuq il-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Jew li jiena qed nuri l-involviment fil-Maċedonja l-għena Malta nsterqet il-miljuni. Jew li jien nuri u nibqa' nissistu niġġie. Iwa min qed jiġġieled miegħi. Imma fejn huma dawk li suppost iħobbu l-Partit Nazzjonalista u l-pajjiżna li qed jingħaqdu miegħi biex niġġieldulu il dan il-kuntratt. Tal-Electrogas ġiet qabel żmieni. Ġiet qabel żmieni kien hemm min kien hemm involut fl-Electrogas, kien kuntratt illi kien jinxtam jidher illi huwa a detriment tal-poplu Malti, irrispettivament minn huma s-sidin tal-kumpaniji. Mela fl-Electrogas jekk kien hemm is-sokar li qed nixtru is-supplies minn għandhom flok direttament minn għand min jissupply għal-gas. Ma l-għet nitilfu l-miljoni. Bej weħet għar konna minna stima ta' 70 miljon fil-sena. U minn ossit? U minn ossit? Ġifdi ġret qabli, meta tħal fil-bjolka s-septem, kont nattakka, għadni nattakka, nibqa nattakka, u ħat musa jalaq liħal biex nattakka. Dr. Deli, jahna rġun nintaqaw mandu mux, kif għet nintaqaw u koll, għan nintaqaw narritnej li ġejma Dr. Bernard Grek fissija ta' Europe Sinar, għalli anki u koll nisimaw il-veduti tijaw. Nirringrazzjak. Nirringrazzja li l-ek, Karl, bħal dejjem meta nibdaw nitkelmu hinniti, specialment meta nieħdu telefonati, imma nixtieq nirringrazzjak mhux biss għall-opportunità ta' lili, imma l-opportunità li tagħti in-nies illi jkunu jistgħu iċemplu u jitkellmu mal-mexxejja tal-partiti jew tal-pajjiż. U ngħidlek għalfej, sfortunatament f'dan il-pajjiż hawn isu attitudni illi l-mexxejja ma jkellimhom ħadd, il-leaders ma jkellimhom ħadd, u jien għadni nistinka kuljum biex ikolli debate pereżempju mal-Prim Ministru. Kont nistinka u ma rnexx illi xi ikolli debate mal-Prim Ministru Joseph Muscat. U tela. Qed nistinka u nagħmel minn kollox min nitkellem u jkolli debate ma' Roberta Bell ħalli nies jisimgħu, jipparteċipaw fil-politika. Ikollhom l-abilità li jsaqsu direttament mistoqsijiet anke jekk ikunu mistoqsijiet mhux favur. Jiġifieri mit-telefon ta' dellum, kien hemm min ifaħħar, kien hemm min isaqsi, kien hemm min jindaga. Seta kien hemm min qed jgħid li affarijiet. Hija d-demokrazija. Imma dak hu il-prinċipju li aħna qegħdinhaw bħala politiċi biex nirrappreżentaw in-nies, nitkellmu magħhom, inkellmukom u mbagħad tiddeċidu intom. Dr. Delija, nirringrazzjawk u nawgurawlek nerġgħu nintaqgħu m'għandu mhux anki wkoll waqt din it-trasmissjoni. Ibqgħu magħna nkunu magħhom minn hawn u fit-talħin ieħor.